Mit-3 ta' Novembru li ġej, professjonisti li jaħdmu f'każi ta' separazzjoni ma' koppji bit-tfal se jingħataw taħriġ biex jarfu sitwazzjonijiet ta' dik li tissejjaħ parental alienation. Dawn iseħħu meta wieħed mill-ġenituri b'mod intenzjonat jitfa' dawl ikraħ u mhux ġustifikat fuq il-ġenitur l-ieħor mat-tfal. Dan it-taħriġ għandu lan li jżid l-arfien dwar is-suġġett biex professjonisti soċjali u legali ikunu f'pożizzjoni li jgwidaw aħjar lil familji milquta, speċjalment lit-tfal. Dawn id-dettalji tħabbru waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat studju li sar mit-terapista tal-familja Roberta Farrugia De Bono. Li sibt huwa li l-mod ta' kif wieħed irid jifhem parental alienation huwa li jrid jifhem il-kumplessità tal-alienazzjoni. Anke il-fatt li hemm każijiet fejn vera jkun hemm parental alienation, però jkun hemm każijiet fejn pereżempju hemm violenza domestika li l-alienazzjoni ma nistgħux nużawha bħala terminu. L-istudju rriċerka x'interventi jistgħu jsiru biex jgħinu lit-tfal u lill-ġenituri f'dawn is-sitwazzjonijiet fejn ħareġ kif l-aħjar metodu ta' għajnuna hija t-terapija tal-familja. Għal dan il-għan il-Kumitat Tekniku tal-Parental Alienation se joffri taħriġ lil professjonisti li jaħdmu ma' dawn il-familji biex ikunu jistgħu jiggwidawhom aħjar. Il-training li ħankun qegħdin nagħtu fiħdan il-Ministeru fiħdan il-Positive Parenting ħajkun qed jgħin il-professjonisti jitalmu iktar dwar x'inhi alienazzjoni, dwar x'mhijiex alienazzjoni u kif nistgħu l-aħjar nintervjenu. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon saħaq li rakkomandazzjonijiet li joħorġu minn dan l-istudju għandhom iwasslu għal riformi importanti, speċjalment fejn jidħol dewmien qawwi quddiem il-ġudikatura. Il-fenomenu fejn nifsu huwa fenomenu kompless, dejjem qed nitkellmu fuq relazzjonijiet umani huma komplessi. Irridu xorta nagħtu każ, irridu naħdmu aktar. Taħriġ huwa l-importanti ovvjament u r-riċerka xi ħaġa li qed issir il-qudiem jekk ikun hemm bżonn nagħmlu anke l-interventi legali flimkien ovvjament mal-Ministeru tal-Ġustizzja.